bil kompożizzjoni tal-Grupp parlamentari Nazjonalista f'din il-leġislatura l-ġdida, ġew konfermati wkoll il-kelliema tal-Oppożizzjoni fil-Parlament għall-anzjani u l-pensjonanti. Kien għalhekk li l-Assoċjazzjoni Pensjonanti u Anzjani Nazjonalisti l-APAN immexxija mill-President John Mitzi, il taqat mal-Viġ tal-Partit Nazjonalista David Aġus, kif koll id-Deputata Nazjonalista Polo Mifsub biex jiddiskutu fl-imkien il-problemi li dawn jaffaċċjaw ta' kuljum. U l-proposti li huma għandhom biex itjieb il-kwalità tal-ħajja tagħhom meta indirizza l-dawk prezenti David Aġus li għal kellim tal oppożizzjoni għal politika soċjali li tinkludi l-politika dwar il-familja, il sigurta soċjali, il pensionijiet u s servizzi ta' solidarjetà. Enfasizza fuq l-importanza li l-politika soċjali f'pajjiżna titwaħħad mal-finanzi u l-ekonomija tal-pajjiż sabiex din sarra fajnuna u sosten ġust lill-anzjani u l pensionanti li taw saħħithom biex issawwar pajjiżna kif nafuh il-lum u għalek l-oppozizjoni se tkun qed tesiġi risposti minn il l-gvern qatbatijiet u l-isfidi li affaċċjaw l-anzjani u l pensionanti sabiex dawn jiġu indirizzati minn art elf ta' Foston dwar il-mod kif 18 l-elf anzjan ikollhom jgħaddu b'500 euro pensjoni ferba ġimat. David Agius fakkar kif kien il-Partit Nazjonista li fil-programm elettorali wiet li l pensjoniet għandhom jollew daqs il-paga minima nazzjonali sabiex il-kwalità tal-ħajja tal-anzjani tal tizdied fi żmien ta' inflazzjoni kbira fil-prezzijiet tal tal-bżonnijiet ta' kuljum. U se tkun qed tipproponi dan, ma għatta proposti oħra anke mill-bankijiet tal-Oppożizzjoni. Minnaħa taħħa, il-kellima tal-oppozizjoni għall-anzjani ta' attiva, Polamf Bonnici dit billi selmet il-memorja tal-Ewwel Segretarju Parlamentari għall-anzjani, il-Professur John Rizzanaudi. jibqa' fakkar kif kien pionir fis servizzi tal-anzjani fil-komunità, b'rivoluzzjoni il bija reġenera il-Residenza San Vincenzo de Pol, u anki tħul ta' servizzi kruċjali għall-anzjani bħat-teleker u l-Milson wheels. Pola mifsubbonni saħqet li l-Partit Nazjonista mandux minn xiex jistrim il-passat tijaw minn il-telfa elettorali. Għalix kienu li wera kem importanti l asanta tal-anzjani fis soċjetà bitħul ta' servizzi li għatijom mertu xira għalli jiexu kwalità ta' ħajja ħjar. Peress li l-isfidi u magbar għal din il-fasċa ta' soċjetà, id deputata nazjonista għalet l-oppozizjoni se tkun vigilanti fuq il-gvern fl-interess tal-anzjani u appellat li l-lapan tressa il-qoddim il-problemi u lawx tal-anzjani sabiex dawn jilħu l-agenda nazjonali biex jiġu indirizzati fil-waqt li għaw ħidma il kembris il-partit u anki il-pajis.